Folla iżgħar minn ta' snin preċedenti immarkat it-12 edizzjoni tal-I Love MTV li ttella fuq il-fosos tal-Furjana l-4 filgħaxija. Jidher li s-sistema li ġiet introdotta din is-sena fejn min rid jattendi kellu jirreġistra online fil-ġimgħat qabel il-kunċert issarfet f'attendenza iktar fqira minn ta' edizzjonijiet ta' qabel. Dan il-fattur jidher li kkontribwixxa anke għall-atmosfera differenti minn ta' snin moddija. Emma Muscat, il-kantanta li saret magħrufa għas-suċċess tagħha fuq il-programm Amici, u Christabel li rrappreżentat lil pajjiżna fil-Eurovision Song Contest ta' din is-sena kienu fost l-artisti lokali li taw l-eżibizzjonijiet tagħhom flimkien ma' ta' DJs Maltin. Sigala flimkien ma' Ella Eyre fetħu Came Here for Love u Paloma Faith kantat Lullaby fost suċċessi oħrajn. Hayley Steinfeld paxxiet lil dawk preżenti bil-vuċi stupenda tagħha u b'koreografiji divertenti kif għamel Jason Derulo u ż-żeffina tiegħu. Is-serata ġiet fit-tmiema bi spettaklu mid-DJs Vega u Like Mike u minn Liberté.